Il-Miliet it-Tajjeb. Il-Miliet it-Tajjeb. Il-Miliet it-Tajjeb. Il-Miliet it-Tajjeb ma kienx l-ewwel awgurju tal-Miliet. Qabel ġiri tislima lil ħoss tagħha jistona mar-ritmu ta' dak id-drajna ngħixu fih. Tibżax. Kelma li ħasdet il-kmajjar ta' Giuseppe u Marija, l-imrieħek tar-Rajja, is-santwarju nċensat minn missier il-Battista. U issa, dil-kelma ħabtet miegħi u miegħek, f'ordinarju ta' dak li għaddejjin minnu bħalissa. Fejn namru, fejn inkisru moħna, fejn nħabbirku biex indawru lira, f'dak li sostnina u f'dak li xebbana. Int fejn tinsab. Tinsab fejn tinsab minn tixilbot. Kemtu ma nstemax biss fis-santwarju, imma wkoll f'ordinarju. Ta' djar ir-raba l-modija tal-ħajja. Għatlajt fuq montanja jew qedtom f'nofs ta' baħar, u f'daqqa daħsib dwar kemm inżajr quddiem il-kobor li tinsab fih. Kollox kien jidher normali sakemm tqana dak il-ħsieb. Switch. Rixel fina biża. L-istess biża li ġarbu Giuseppe u Marija, ir-Rajja Zakkarija. Għalilhom tibżawx u xamgu min tħawwat minn beża. Ġi mument f'ordinarju tagħhom li fih ħassewhom żgħar quddiem il-muntanja u baħar ta' esperjenzi li ġarbu. Alla kien hemm. L-istess post li kienu hemm il-bieraħ u l-jum ta' qabel. Siket, imma hemm. Kull hemm tajjeb kif xi mod ħadd ma jgħidli grazzi għalih. Kull lejb għarqat. Kull ħsieb kien iċċensura mal-aktar nies eżiż tiegħi. Fin-nuqqas ta' btit li għadha nqum mat-taħbit ta' jum ieħor. X'ma nitħawdux. Zakkarija dieħel ħireġ it-tempju jqum jorqod jaħseb fih u ma jemminx. Se nemmen jien? Tibżax. Xit qanqan fik. Tawdek? Nifmek. Imma dak li kien ma waqafx hemm. Ribes għajnejn u gidejn li bihom naraw u missu d-dinja. Terraq, lab, irrabja, daħaq, weġġa, beka, bħalna. Mana. Tibżax. Il-kobor li hemm madwarek m'għadux il-bot minnek. Saru man. Tarbija, mana fl-esperjenzi tal-ħajja, fi triqitna kien ix-xogħol, fl-iktar persuni li nħobbu u nistkerħu, fis-santwarju u fl-ordinarju. Ħallix il-miliet ikun biss tifkira. Kien mana l-bieraħ, imma mana llum ukoll. Il-Miliet it-Tajjeb.